Il-ġlied fil-partit f'Tal-Pjetà issa kompla intensifika bla rażan hekk kif istqarrija li ħareġ il-Partit Nazzjonalista attakka lid-deputat tiegħu Jason Azzopardi. Fl-istqarrija firmata mill-Viċi Kap David Aġus u l-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar, il-Partit Nazzjonalista stqar li jinsab sorpriż kif id-deputat Jason Azzopardi qal mal-medja li kien injorat mill-kap tiegħu Adrian Delija għal 3 snin sħaħ fuq mozzjoni privata li ressaqu. Il-Partit Nazzjonalista spjega kif Jason Azzopardi ressaq Private Members Bill mingħajr ma kkonsulta mal-kumplament tas-27 membru l-oħra tal-grupp parlamentari, kif isir minn kull deputat qabel tiġi preżentata mozzjoni jew liġi simili. Il-Partit Nazzjonalista mmexxi minn Adrian Delija kompla jwieġeb bi kliem konfrontattiv ma' Jason Azzopardi u semmilu il-mozzjonijiet u l-liġijiet li resqu bil-firma ta' Azzopardi. Il-Partit tal-Maduma qal il-grupp parlamentari approva li jitresqu numru kbir ta' mozzjonijiet li rriżulta li kien l-istess Jason Azzopardi li firmhom. Qal li Jason Azzopardi ċertament li tħalla jaħdem tant li kien l-aktar deputat li ressaq mozzjonijiet fl-aħħar snin u anke kien firmatorju ta' mozzjonijiet u liġijiet privati li tagħhom hu ma kienx direttament responsabbli jew ma kinux jaqgħu taħt id-dekasteru tiegħu. Il-Partit Nazzjonalista fakkar li fl-aħħar 3 snin taħt it-tmexxija ta' Delija, Jason Azzopardi ngħata 2 dekasteri li jistgħu jitqiesu fost l-aktar importanti fil-ħidma tal-Oppożizzjoni, dawn kienu l-ambjent u l-ġustizzja. Intant fuq il-profil tiegħu fuq Facebook, Jason Azzopardi wieġeb u qal li l-Partit Nazzjonalista biex jiddeċiedi. Qal li jew jgħidulu li d-deputat għamel bsaten fir-roti jew ħadem ħafna. Qal li jew waħda jew l-oħra u ma jistax ikun it-tnejn f'daqqa.